Il-Ministru deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona se jressaq provi fil-qorti li permezz tagħhom se jkisser dak li vvindat il-blogger tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizia. Il-Ministru Cardona qal dan fil-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali meta reġa' qal li se jiftaħ libel fil-konfront ta' Caruana Galizia. Jiena nista' nissostanzja il-provi biex nirribatti dak li qed tgħid Daphne Caruana Galizia. Fil-fatt għandi ammont ta' libelli illi qegħdin jiġu preżentati fil-qorti mhux libell wieħed, illi ser ikunu ovvjament qegħdin jinstemaw fil-qorti quddiem il-ġudikant illi jisma' il-libelli u li matulhom sentella dawn il-provi illi mhux talli jikkontradixxu il-verżjoni li qalet Daphne Caruana Galizia fil-blog tagħha, imma addirittura ikkissru ixejnu fix-xejn din l-invenzjoni ta' din il-mara. Fl-istess programm il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami kompla jistrieħ fuq il-gidba ta' Caruana Galizia minkejja li naqas milli jippreżenta l-provi. M'għandi ebda dokument li Chris Cardona marma xi prostituta. Sitwazzjoni li ġabet ir-reazzjoni tal-Ministru Cardona. Suppost bil-liġi tal-loġika min jallega anke tfal jgħiduha jti prova. Però jiena dispost illi ħanamel bil-maqlub. Jiena ħanipprova kemm l-istorja ta' Daphne Caruana Galizia u Beppe Fenekadami hija gidba mill-bidu sal-aħħar intenzjonata biss biex tagħmel ħsara lili personali. Minkejja li għal diversi drabi Fenekadami semma lil Caruana Galizia naqas milli jirrepeti l-allegazzjonijiet tagħha li din għamlet fuq il-blog tagħha. Jiena bħala ċittadin li qed nara ma nemminx li Chris Cardona u nemmen dak li qalet Daphne Caruana Galizia. Il-preżentatur tal-programm u l-editur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan stieden lil Daphne Caruana Galizia sabiex tintervjeni f'dan il-programm bil-għan li staqsija għandix biex tipprova l-allegazzjonijiet tagħha, però ħarbet minn din l-opportunità.